Fil-jiem li għaddew it-tellet is-serata tal-unuri għal-ristoranti f'Malta, b'ristorant Rizet jirbaħ l-unur tal-aqwa ristorant għal din is-sena. L-unur imlaqma Definitively Good Guide to Restaurant Awards jirrikonoxxu l-aqwa 40 ristorant f'Malta. L-istħarriġ sar f'Settembru fost kważi 4,000 parteċipant illi kielu barra bejn darba u darbtejn fil-ġimgħa. Min barra l-unuri għall-aqwa ristoranti ġew rikonoxxuti wkoll ristoranti bl-aqwa ambjent, l-aqwa servizz, l-aqwa ristorant fawdex, l-aqwa xef u l-aqwa ristorant ġdid fost oħrajn. Għas-serata attenda d-Deputat Prim Ministru Ministru għall-Affarijiet Barranin u Turiżmu Ian Burge, li spjega kif is-suċċess ta' inizjattivi bħal dawn huwa bbażat fuq il-kollaborazzjoni b'saħħitha mal-industrija lokali. Qal li dawn l-unuri jimmarkaw l-irwol kritiku ta' dawn ir-ristoranti li joffru esperjenzi ta' fine dining sabiex jiġbdu lejn Malta turiżmu aktar ta' kwalità. Dr. Burge qal li dan huwa dak li Malta qed timmira li tiġbed lejn pajjiżna, turisti li jfittxu l-awtentiċità, l-eċċellenza u l-kwalità. Spjega wkoll li serati bħal dawn huma importanti għaliex jirrikonoxxu t-talent u x-xogħol sfiq tal-professjonisti fix-xena kulinarja illi qal iservu ta' tfakkira importanti ta' dak li għandha x'toffri Malta f'dan is-settur. Matul is-serata apparti li nataw l-unuri, trida wkoll Definitively Good Guide to Restaurants in Malta and Gozo li iservi ta' gwida għal dawk li jirdu jiklu f'ristoranti ta' kwalità u li din is-sena inkluda fih l-introduzzjoni ta' 33 ristorant ġdid.